Il-General Workers Union ma taqbilx li l-Gvern għadu jintaxxa l-għajnuna tal-għoli tal-ħajja. Tana kif bħal diversi msieħba soċjali flimkien ukoll mal-Partit Nazzjonalista, l-General Workers Union qed insisti li l-Gvern ta' qabela għandu jagħti l-kumpensa l-għoli tal-ħajja b'mod sħiħ. Dan saħħu s-Segretarju Ġenerali tal-Union Joseph Buġejja meta saħaq ma' Net News illi il-poplu qed iħallas taxxa li diġà ħallas għaliha. Dan fil-waqt li insista li bħala Union qed jipproponu li l-mekkaniżmu ma jibqax jiġi kalkulat fuq l-għoli tal-ħajja tas-sena preċedenti minn meta jitħabbar il-baġit iżda tal-anqas kull 6 xhur. Jekk jien qed intik kumpens għal dak l-għoli tal-ħajja li qed isir, inti mela inti diġà tlif dawk il-flus, allura żgur li m'għandhomx jiġu ntaxxati dak għax dak huwa kumpens għal dak li ġa tlift inti fis-sena preċedenti. Biżżejjed li aħna minna proposti wkoll biex tingħata kull 6 xhur għax inti dejjem tingħata dik kważi sena u 3 xhur wara ta' dak l-għoli tal-ħajja li tkun ġa esperjenzajt. Dan kollu tqal wara laqal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Shadow Ministers Ivan Castillo u Robert Kutajjar u l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li Buġejja Bartolo kellhom mal-uffiċjali tal-General Workers Union. Matul il-laqgħa kien hemm qbil f'ħafna oqsma, partikolarment dwar it-tneħħija tat-taxxa fuq il-kola iżda mhux biss. Kif il-kwalità ta' ħajja aħjar u l-kondizzjonijiet ta' xogħol aħjar ġew diskussi fit-tul. Hu pjaċir kull darba li konna laqgħa mal-General Workers Union ninnota illi nikkonverġu fuq numru ta' suġġetti u anke wkoll fuq dak li naħsbu li huma soluzzjonijiet il qudiem. L-importanti li jkun hemm però l-impenn politiku li wieħed mhux biss jitkellem dwar dawn ir-realtajiet u x'inhuma s-soluzzjonijiet imma anke li nkomplu naħdmu fid-direzzjoni ħalli dawn is-soluzzjonijiet verament jitwettqu. Matul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-poplu jeħtieġlu ħafna aktar biex ikun mejjun quddiem l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Dan fil-waqt li insista li hemm diversi fatturi li jorbtu mal-kwalità ta' ħajja aħjar għal ħaddiema fosthom l-ambjent u t-traffiku. Der li anke l-Union tifhem ukoll li l-kwalità tal-ħajja tan-nies qed titnaqqar u tnaqqret b'tali mod illi llum hemm bżonn illi jittieħdu miżuri immedjati fosthom illi mhux biss naraw illi l-kundizzjonijiet fuq il-postijiet tax-xogħol ikompli jitjiebu mhux biss illi anke l-pagi ikompli jitjiebu imma illi nifhmu illi wara li l-ħaddiem tara mill-post tax-xogħol għandu l-ħajja tiegħu u dak li jkun qiegħed ħabbat wiċċu miegħu wara li jitlaq mix-xogħol se jkun qed jeffettwa l-istess ħaddiem il-mument li jerġa' jirritorna għax-xogħol. Filwaqt li ġew diskussi wkoll il-kondizzjonijiet ta' diversi ħaddiema fuq il-post tax-xogħol u kif pajjiżna jista' jlaħħaq mad-domanda fost oħrajn billi ninċentivaw ix-xogħol qalb il-Maltin u l-Awċin, spikkat tema oħra importanti: lejja mentali taċ-ċittadini. F'dan is-sens allura bħala Partit Nazzjonalista nibqgħu impenjati fuq il-kwalità tal-ħajja ta' kull individwu kemm jekk huwa ħaddiem, kemm jekk huwa pensjonant, kemm jekk huwa persuna b'diżabilità, kemm jekk għadu tifel, kemm jekk għadu qiegħed jistudja. Ir-realtà hija illi l-ebda persuna ma jgħix ġo vejkum qed jgħix f'realtà u dik ir-realtà qiegħda teffettwa. Semmejna it-traffiku, semmejna ir-realtajiet tas-saħħa, semmejna ir-realtajiet tas-saħħa mentali. Li dawn kollha b'mod jew bieħor inkluż l-għoli tal-ħajja jkunu qegħdin jippressaw u jeffettwaw anke lil kull individu. Joseph Buġejja tkellem dwar il-fatt li preżentament diversi ħaddiema dejjin minn burnout kif qed jippruvaw iżidu l-produttività tagħhom b'inqas riżorsi. Rridu naraw li s-saħħa mentali tal-individwi li qegħdin nitkellmu dejjem il-kwalità tal-ħajja tal-individwu tal-ħaddiem hija li kulħadd qed jintalab biex jagħmel iżjed u dejjem joqsu r-riżorsi. Biex tagħmel iżjed inti biex tkun iktar effiċjenti, tkun iktar produttiv. U magħha jidħol l-element tar-right to disconnect li aħna konna pajonieri meta proponejni li inti kif tispiċċa l-ħin tax-xogħol tieqaf mhux teqlel u l-elettronika iktar qed tagħmel li inti tingeġja kontinwament mal-post tax-xogħol. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union saq li matul din il-laqgħa ta' diskussjonijiet ra ħafna elementi ta' qabbil bejn l-Union u l-Partit Nazzjonalista. Naraw li hemm ħafna elementi li huma ta' konverġenza x'finalment qegħdin nitkellmu fuq id-dinjità tal-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol u l-kwalità tal-ħajja li jgħixu barra l-post tax-xogħol. U dak huma parti mill-prinċipji u l-pilastri li tħaddan il-ġorgazzjoni il-valuri tagħha. Allura meta qegħdin nitkellmu fuq dawn l-affarijiet u aħna nemmnu ħafna dwar id-dialogu soċjali, żgur li laqgħat bħal dawn huma essenzjali biex kulħadd jisma' l-veduti u jkun hemm konverġenza fuq l-idejat li jkun hemm. Francesco Catania, Net News.